Bħala parti mit-teżi tagħhom iż-żewġ studenti tal-MCAST Filip Vella u Andrew Paċ ħolqu żewġ softwares li bħalissa jinsabu fil-fażi ta' irfinar qabel ma joħorġu fis-suq. Filip Vella ta' 23 sena ħoloq applikazzjoni immirata lejn dawk li jżuru siti storiċi. Wieħed irid jitfa' l-mowbajl li jkun fih din l-applikazzjoni fuq fdalijiet storiċi u permezz ta' teknoloġija 3D wieħed ikun jista' jara l-mudell oriġinali. Dan jista' jsir billi kull sit storiku jipprogramma din l-applikazzjoni bil-mudelli u l-fdalijiet ta' dak l-istess sit. Bħalissa għaddej l-irfinar fuq din l-applikazzjoni b'ħidma ma' kumpaniji li jiżviluppaw is-softwares. Ma' One News wieħed miż-żgħażagħ Filip Vella tkellem dwar waħda mill-ideat li jixtieq jiżviluppa fuq din l-applikazzjoni, anke fid-dawl tal-fatt li s-sena 2018 hija dedikata għal Belt Valletta bħala l-kapitali tal-kultura. Kien hemm idea biex nagħmlu bib il-belt, hemm il-fażi li qed issir issa, it-tielet bib. Hemm il-bib li niftakru aħna u hemm il-bib li jiftakru missirijietna. Il-firri kieku bl-application tiegħi tkun tista' tara dawk it-tnejn li kien hemm qabel. Min-naħa tiegħu Andrew Paċ li għandu 22 sena ħoloq software immirat lejn tfal żgħar li permezz tiegħu jistgħu jipprattikaw ħiliet bażiċi tal-kitba b'mod interattiv. Dan is-software jaħdem permezz ta' għodda speċjali li jirreġistra l-ġesti ta' tfal fuq il-kompjuter, ġesti li huma l-istess bħal dawk li jagħmlu bil-kitba. Tispira żjed u instigates curiosity fit-tfal għax minn riċerka li għamilt ċertu għallim għalmentaw li kien hemm passività fl-attivitajiet li diġà jagħmlu fil-klassi. Bħalissa dan is-software qed jiġi pruvat fi skola primarja fuq tfal tat-tieni sena tal-kindergarten. Huma kienu interessati ħafna l-attenzjoni tagħhom, jiġifieri kienet il-ħin kollu qed maximum u anke dawk it-tfal li ma kinux qed qed jilagħbu din-logħba kienu attenti u jitalmu minn dak il-persuna li kienet juża din-logħba. Tkellimna wkoll mal-għalliem li jgħin lil dawn l-istudenti fil-preparazzjoni ta' dawn is-softwares. Huwa qalilna li l-opportunitajiet għal żgħażagħ li jridu joħolqu softwares huma limitati ħafna. Saħaq li biex is-sitwazzjoni titjieb irid ikun hemm bidla fis-sistema edukattiva. Naħseb li jrid jinbidel trid tevolvi ftit is-sistema edukattiva, rridu nimxu minn sistema li tippremja l min jistudja u jipproduċi dak li bl-amment għal sistema li tippremja aktar il-kreattività u l-innovazzjoni. Huwa sostna li s-sistema edukattiva f'pajjiżna għandha tkun waħda flessibbli li fiha l-istudenti juru aktar dak li huma kapaċi jagħmlu.